Il-President ta' Malta Miriam Spiteri De Bono ħatret żewġ maġistrati u żewġ imħalfin ġodda. Il-ħatra tagħhom issegwi r-rakkomandazzjoni tal-Kumitat dwar il-ħatrit tal-Ġudikatura. F'ċerimonja li tmexxiet mill-President ta' Malta fis-sala tal-Ambaxxaturi fil-Palazz Presidenzjali l-Belt Valletta, Dr. Simon Grech u Dr. Rachel Montebello ħadu l-ġurament tal-ħatra bħala mħalfin fil-Qrati Superjuri ta' Malta. Ħadu l-ġurament tal-ħatra wkoll bħala maġistrati fil-Qrati Inferjuri ta' Malta, anke Dr. Franco Agius u Dr. Ingrid Bianco. F'kemmtejn tal-okkażjoni, il-President Spiteri De Bono ferħet lil membri l-ġodda fuq il-Bank tal-Ġudikatura. Fakritom li l-ġurament tal-ħatra jinkludi l-elementi kollha biex jibqgħu fit-triq it-tajba tal-imġieba u biex ma jitfixklux. Semmit l-oġġettività, l-imparzjalità li jirriflettu u jiżnu u li ma jkunux influenzati. Saħqet dwar l-importanza tal-onestà u li meta jsir żball dan għandu jkun ġenwin u mhux malin. F'messaġġ qasir l-imħallef Grech esprimiet it-tama li taqdi s-servizzi tagħha bl-aktar mod effiċjenti u prattiku possibbli waqt li nnotat li l-ġustizzja tidher li qed issir. Min-naħa tagħha l-imħallef Montebello qalet li 7 snin u nofs esperjenza li matulhom serviet bħala maġistrat rawmu fiha sens profond ta' ġustizzja u integrità u qalet li sa tkompli tapplika dawn il-valuri li akkwistat bħala maġistrat. Il-Maġistrat Agius ta' kelma li sa jwettaq dmirietu b'responsabbiltà, b'integrità, b'imparzjalità u b'lealtà lejn ir-Repubblika u l-Maġistrat Bianco wedet li bil-ħidma tagħha ta' kuljum il-fiduċja li ġiet fdata fiha isservija f'ħidma biżla b'diliġenza, b'sens ta' ġustizzja u b'sens ta' pożittività biex ma' sħabha l-ġudikanti l-oħra tkompli titkattar il-fiduċja fil-Ġudikatura Maltija. Preżenti għaċ-ċerimonja tal-ħatra fost qraba u ħbieb taż-żewġ maġistrati u żewġ imħalfin il-ġodda anke l-Prim Ministru Roberta Bela, l-Avukat tal-Istat Chris Soler, il-Prim Imħallef Mark Ketkuti u l-Ministru għall-Ġustizzja Jonathan Attard.